Inkontru, l-Almanak Kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Versus hija esibizzjoni ta' Paul Sherry f'kollaborazzjoni ma' Heritage Malta li titratta is-seba' tnubiet kapitali, bit-tuffiħa tissimbolizza id-dnub. Apoteosis hija wirja ta' Derin Tanti organizzata mill-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, fejn l-artist jesplora il-vjaġġ tal-bniedem lejn il-tusija permezz ta' skulturi, oġġetti u installazzjonijiet. It-tenur ta' fama mondjali Luca Minelli se jagħti kunċert f'Malta Live. Jingħaqad għal din l-okkażjoni speċjali il-kompożitur ta' Conte Partirò fost mistiedna speċjali oħra. Kor Malta jippreżentaw it-tielet kunċert mis-serje Sacred Series fil-Knisja tal-Ġiswiti fil-Belt Valletta.